L-ewwel ħaġa l-influss migratorju, ġifieri dawn qed jaħarbu x'imkien se jmorru. Mhux qed jaħarbu wieħed jew ħnejn, qed jaħarbu eluf. Issa bħala Malta rari ġew nies mill-Afganistan, imma fl-Ewropa jistgħu jidħlu u diġà il-pajjiżi Ewropej qegħdin jiltaqgħu u fil-fatt kien hemm proposta biex anki fil-G7 jiġi diskuss dan is-suġġett, ħajraw kif se jilqgħu ħajkunu preparati għal dan l-fluss. Preparati mhux billi jkeċċuhom il-barra tamma billi jkunu armati biex jistgħu jakkomodaw dan l-influss migratorju. It-tieni problema potenzjali, ma din problema reali, it-tieni problema potenzjali hija it-terrorizmu. Ma ninsewx li l-involviment tal-Amerika fl-Afganistan bdiet minħabba l-attakki fuq Twin Towers fil-11 ta' Settembru tal-2001, għalhekk ilhom 20 sena minn dikinhar kienu bdew invadew u okkupaw l-Afganistan bil-problemi kollha li nħolqot u rrid niftaħ brackets l-istess nies li qabel kienu jopponu l-gwerra issa jgħidu l-Amerika ma tagħmel xejn ma fil-politika kemm dik nazzjonali u internazzjonali ħafna drabi jiġri hekk taqlaħ ħadejja. Imma dawn it-Talibani inbidlu għadhom fil-lista ta' għaqda terrorista madwar id-dinja kollha. U allura hemm din il-biża' u l-Ministri tal-Intern fl-Ewropa diġà jiltaqgħu biex jaraw isma' ejjew ninaqdu iktar, ejjew naqsmu l-informazzjoni tagħna li għandna biex naraw illi dal-bidla fir-reġim fil-Afganistan ma jirriżultax f'attakki terroristiċi fid-dinja tal-punent, kemm fl-Ewropa kif ukoll fl-Istati Uniti tal-Amerika. Forsi għadu wieħed kmieni li bda jinkwieta fuq dan, imma tajjeb li jżomma f'moħħu għaliex wieħed mill-ikbar attakki, jekk mhux l-ikbar attakk fuq l-art fuq it-territorju Amerikan ġara wara Pearl Harbor fin-1941 kien fit-2001 fl-Amerika li mietu 3300 ruħ, ġifieri jew inkella anke jekk ma jkunux huma li organizzaw ċerti affarijiet jħallu l-ħadd ieħor jorganizza. Fil-fatt Biden qal illi l-involviment Amerikan kien suċċess għax erdu l-Al-Qaida ġewwa l-Afganistan. Mista tittarek it-Taliban mhux se jħallu l-ħadd ieħor isu jibni bejta ġewwa l-Afganistan biex imbagħad jagħmel attakki terroristiċi x'imkien ieħor. Dawn huma ż-żewġ affarijiet li l-iktar jistgħu jaffettwaw il-kontinent tal-Ewropa.